Ġie inawgurat ġnien it-tfal Rima fil-qalba ta' Ħal-Qormi, proġett ġdid ta' spazju miftuħ fuq 3600 metru kwadru, wara investiment ta' 1.9 miljun euro mill-Fond Nazzjonali għall-Iżvilupp l-NDSF u Indis Malta favur ambjent modern, sigur u inklusiv għall-familji kollha. L-inawgurazzjoni saret mill-Prim Ministru Robert Abela, akkumpanjat mill-Ministru għall-Ekonomija, l-Intrapriża u Proġetti Strateġiċi Silvio Xkembri. Fl-indirizz tiegħu il-Prim Ministru qal li l-proġett jifforma parti minn viżjoni usa biex jinħolqu aktar spazji miftuħa fil-komunitajiet, b'enfasi fuq il-kwalità tal-ħajja u l-benesseri tal-familji. U rreferaw wkoll għal ftehim riċenti biex Manuel Island u Forti Tinje jingħataw lura bħala spazji pubbliċi lin-nies, waqt li appella lill-familji u l-itfal biex jagħmlu użu mill-ġnien fil-waqt li jieħdu ħsiebu. Waqt l-attività saret referenza wkoll għall-librerija li nħolqot fil-ġnien u ddedikata għal Anthony J. Coleiro, edukatur, filantropu u missier il-President Emeritu Marie Louise Coleiro Preka, li kienet preżenti għat-tnedija u dan bħala ġesta rikonoxximent għal kontribut importanti li ta' fil-qasam edukattiv fost il-komunità Ormija. Il-Prim Ministru tenna li issa jmiss li jitkompla l-proġett tal-Iskola Primarja ta' San George biex iż-żona tkun kompluta u isbaħ. Il-Ministru Xkembri qal li investimenti bħal dawn huma possibbli b'ekonomija b'saħħitha li tippermetti li jittiebu l-kwalità tal-ħajja u l-faċilitajiet tal-familji. Min-naħa tagħha l-President Emeritu Coleiro Preka qalet li spazji simili jibqgħu essenzjali għall-iżvilupp tat-tfal, speċjalment fi żmien fejn ħafna jqattaw sigħat twal ġewwa jew jużaw it-teknoloġija moderna.